Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Emanuel u l-erwieħ tal-familji Gawċi u Kamilleri. Ħuti illum il-Knisja wara li l-bieraħ iċċelebrajna s-solennità tal-Apostli Pietru u Pawlu, il-patruni anke qaddisin ta' Ruma. Illum il-Knisja tiċċelebra il-festa ta' dawk li segwew l-eżempju ta' Pietru u Pawlu, tal-ewwel martri Rumani. Jew għalhekk aħna wkoll nitolbu il-mulej biex aħna wkoll narfu insegwu il-mixja tagħna inkompluha bħeġġa b'imħabba, il-mixja tagħna ta' fidi wara Kristu, akkost ta' anke sagrifiċċju. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna hija ħuti nitolbu maħfra għal ħtijiet. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, Inti jikkonsagrajt bid-dem tal-martri l-ewwel ġmiej kotrana tal-Knisja ta' Ruma. Atina li nitwettqu bil-qawwa u bil-ħila li dawn il-martri qalbina u rew fit-taqbida u li nifirħu dejjem bir-rebħa qaddisa tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. F'dak iż-żmien Amasija, il-qassis ta' Betel, bat jgħid lil Ġeroboam, is-sultan ta' Iżrael: Amos, għamel konfoffa kontrik fid-dar stess ta' Iżrael. Il-pajjiż ma jiflaħx iżjed għal kull ma qiegħed jgħid. Għax hekk qal Amos: Ġeroboam imut bis-sejf u Iżrael ikun itturufnat minn artu. Amasija qal lil Amos: Mur, bniedem veġġenti, itlaq lejn l-art ta' Ġuda u ħobżok kulu hemm u ħabbar hemm u tkomplix iżjed tħabbar ġo Betel, għaliex Betel santwarju tas-Sultan, it-tempju tas-Saltna. Wieġeb imbagħad Amos u qal lil Amasija: Jien minix profeta, lanqas bin profeta, jiena biss raj u niżbor il-ġummajs. Iżda l-mulej qabadni minn wara l-merħla u l-mulej qal li: Mur, ħabbar lill-poplu tiegħi Iżrael. U issa isma' xi jgħid il-mulej: Inti tgħidli tħabbarx kontra Iżrael, tbassarx kontra d-dar ta' Iżak. Mela dan jgħid il-mulej: Martek għad tintelaq għaż-żina fil-belt u liedek subien u bniet imutu bis-sejf u artek tinqasam foqsma. Inti tmut f'art imnizza u Iżrael ikun żgur itturufnat minn artu. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr il-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msebqa għal kollox. Ngħidu: il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti il-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej sewwa u tgħallem lil min ma jafx. Nwieġbu: il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb.
Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn inwieġbu. Il-ġudizzi tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' dejjem. Il-ġudizzi tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox inwieġbu. Il-ġudizzi tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Eżes mid-deb aktar fin, oħla mill-lasel u mill-qtar tax-xhieda inwieġbu. Il-ġudizzi tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Alla kien li ħabbeb il-ħolq miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu tela f'dajsa, qasam il-baħar u baqa' sejjer fil-belt tiegħu. U ħadulu qudiemu wieħed mifluġ mixħud fuq friex. Kif ra l-fidi tagħhom Ġesu qal lill-mifluġ: għamel il-qalb ibni, dnubietek maħfura. Xi wħud mill-kittieba bdew jgħidu fihom infushom dan qiegħed jidej. Ġesu għaraf x'kienu qegħdin jaħsbu u qalilhom: imma għaliex qegħdin taħsbu ħażejn f'qalbkom? X'inhu l-eħfef li tgħid dnubietek maħfura jew tgħid qum u imxi? Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, qal lill-mifluġ: qum, aqbad friexek u mur lejn darek. Dak qam u telaq lejn daru. In-nies meta raw dan beżgħu u qabdu jfaħru lill-Alla li ta' seta bħal din lill-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Ġesu qatt ma għamel il-mirakli biex ikun għamilhom. Imma kull miraklu jagħmlu biex aħna nifhmu xi ħaġa li hemm moħbija wara dak il-miraklu. Infatti anke waqt li l-Evanġelisti Mattew, Marku, Luqa jużaw il-kelma miraklu, l-Evanġelista San Ġwan fil-Vanġelu tiegħu juża l-kelma mhux tant miraklu imma sinjal. Għax dak li jagħmel Ġesu irid jgħidilna xi ħaġa bih. U x'irid jgħidilna hawnhekk? Li tkun mifluġ x'ifisser? Mixħud fuq friex qed jgħidilna ċaru tont ma tistax timxi. Imma Ġesu l-ewwel fejqan li jagħti lil din il-persuna x'inhi? Il-maħfra ta' dnubiet. Għaliex id-dnub lili u lilek ma jħallinix nimxi spiritualment. Iwaqqafni fil-mixja tiegħi wara Kristu. Ifixkilni fil-mixja tiegħi wara Kristu. U għalhekk anke llum propju l-għada tal-festa tal-martri Pietru u Pawlu qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-ewwel martri ta' Ruma. Għaliex huma dawk li segwew ix-xhieda ta' dawn iż-żewġ apostli, Pietru u Pawlu, ta' dawk li jimxew fuq l-eżempju tagħhom. Dawn huma l-qaddisin għalina eżies. Il-qaddisin mhumiex qegħdin hemmhekk biex sempliċement nagħmluhom festa darba fis-sena, imma qegħdin hemm biex juruna u ifakruna iva
kif jien imxejt wara Kristu, int ukoll tista' tkompli bil-mixja tiegħek wara Kristu. Ejjew nitolbu l-Mulej ifejjaqna minn dnubietna, jaħlisna minn kull dnub biex inkunu nistgħu nibqgħu nimxu warajh b'imħabba u bħeġġa. Il-missier li jissagrifika lill-ibnu fuq is-salib għal maħfra ta' dnubietna jilqa' iżjes it-talb tagħna. Nitolbu biex il-Knisja li twildet mill-kustat ta' Kristu msallab tgħix fid-dinja ix-xandar u tagħti xhieda tal-Evanġelju. Nitolbu għal dawk ħutna li minħabba t-toqol ta' dnub qed jaqtgħu qalbhom milli jersqu f'riġlejn il-Mulej jitolbuh il-maħfra. Nitolbu biex din l-Ewkaristija tkun l-akbar sinjal ta' maħfra u fl-istess ħin rat ta' ħajr għal ħnina u l-imħabba li l-Mulej juri dejjem magħna. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk Mulej dbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna li fis-sagrifiċċju ta' ibnek fuq is-salib u rejtna l-imħabba tiegħek meta hu fdimna b'demmu u ħasel dnubietna fid-demm għaddejs tiegħu. Għamel li aħna nkunu rikonoxxenti għal dan id-don hekk kbir u b'fidi sħiħa nimxu warajh. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier qaddis l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-martri ta' Ruma. Għamel li aħna qaddejja tiegħek inkunu qawwija fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sjedna. Il-Mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzoħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex l-ewwel martri ta' Ruma ħadu il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom huma jagħtu xhieda tal-għamejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sjedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu l-kobor tiegħek.
għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tijek. Osanna fl-ola tesmewiet, imbirek min ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tesmewiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejnata biex mirraj xibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tar id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tar id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tijek mulej, inxandru bil-fert il-qawmien tijek, nistennewk sa ma tiġej fil-glorja. Għalhekk aħna u namlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilla li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikkun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ibda fil-ġnib. Nitolbu. U Alla inti tajtna dawl tal-aġeb fuq il-misteru tas-salib permezz tal-ewwel martri tal-komunità ta' Ruma. Fil-ħnina tiegħek għamel li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li joffri jnielek inżommu dejjem fidili ma' Kristu u inħabirku fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Kijjew noffru dawn it-tliet avamarijiet lill-Omna Marija li kif inselmula anke fil-litanija Sultana tal-Martri. Noffruhom għall-insara ħutna li qegħdin isofru tant persekuzzjonijiet. Illum nafu li l-martri tas-seklu tagħna jisboq sew il-martri tal-ewwel żminijiet tal-Knisja. Walek ejjew nitolbu għalihom biex Omna Marija tkun tassew is-sosten tagħhom fix-xhieda tagħhom wara Kristu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.